tal-na strofa, kuman. Rowling jamillu, armonizzati, jo xen tismaħkom fl-imkien. Riva Malta, u l-Maltin, fanfani, kur nuta. Teċa minn garax buġibba, għedin il-Germania tismaħkom 60 miljon ruħ. Bil-Malti ta' kantajna, Riva Malta. L-alkohol, id-drogi, n-nisa, skienu parti mill-ħajja tijak daħi ġmin. Daħan għajdlek, il-verita, naħlifom l-ok fuq missirun. Fidejk, għed, viri. Bella kul maw, jek joġbog. Jek kon il-bil-witfek kusir bukir. Isma, mek il-kaqem mustanbu. Għana jidlek, kon etek. Għala bibu ta' vera. Fej kont mur, fri? Fej ġil-istembax, fri? Ġil-istembax pajisijuħal. Unbad. Min kienu kun emmijaj. Għax aħna bams kien jisimna biex nitnejku għamnija bams. Għax għadna xisimna għadna aħna mux bams ma namlu ġejn. Għalli bili, għalli you did them better than the Beatles, sekk għalli ta'. Taqbel inti? Taqbel inti li kont id-dokka? Kienet isbaħ minn tal-Beatles?